Nħatar bħala ċermen ġdid tal-bord tad-diretturi tal-kumpanija ARMS. Fi sqarrija tar 2 wara nofsinhar, il-Ministeru tal-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma ħabbar il-membri li se jkunu qed jiffurmaw il-bord ġdid tad-diretturi ta' din il-kumpanija. Apparti Anthony Valvo bħala ċermen, dal-bord se jkun qed jikkonsisti minn Luis Jordi Majna, Anthony Sultana u Justin Tabona bħala membri. Sa dan it-tant, l-ebda sinjal ta' riżenja minn Wilfred Borg minn kap eżekuttiv tal-istess kumpanija. Dan minkejja li l-ġimgħa li għaddiet il-Gvern talab riżenja tiegħu minn kap eżekuttiv tal-ARMS. Deċiżjoni li ttieħdet min-naħa tal-Gvern wara li sar magħruf li b'nuqqas serju il-kumpanija ARMS għaddiet informazzjoni ħażina lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Riżultat ta' dan ħarġu mijiet ta' energy benefits inqas milli suppost lil numru ta' klijenti tal-istess kumpanija. Lejn l-aħħar tal-ġimgħa li għaddiet ukoll propju ftit sigħat wara li l-Gvern talab lil Wilfred Borg biex jirriżenja mill-kariga li okkupa fil-kumpanija ARMS, il-Pulizija kienu msejjaħa fil-bini tal-istess kumpanija fi Blat tal-Bajda wara xi rapporti li kien hemm xi movimenti suspettużi. Da wassal biex il-Ministeru tal-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma isejjaħ għall-investigazzjoni interna brabta ma' dan l-istess każ.